Il-poplu fdana biex inwettqu dak li wedna u jien determinat u konvint li din is-sena se ġib magħha aktar progress għal pajjiżna. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'messaġġ ippubblikat fil-ġurnal The Sunday Times fejn ta' ħarsa lejn il-ħidma li diġa wettaq dan il-Gvern u lejn l-isfidi prinċipali għas-sena 2014. Il-trasport pubbliku u r-riforma fil-qasam tal-ġustizzja u r-riforma tant meħtieġa fl-isptar Mater Dei huma fost il-prijoritajiet tal-Gvern għal din is-sena. Il-Prim Ministru qal ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin ser tidħol fis-seħħ l-istrateġija Digital Malta u tkellem dwar l-att tal-Unjoni Ċivili li wkoll mistennija jidħol fis-seħħ din is-sena biex f'pajjiżna tassew ikollna soċjetà ġusta. Fost il-progressi li diġà saru, il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar dwar l-investiment Ċiniż f'Rene Malta u l-ftehim vantaġġjuż dwar ix-xiri taż-żejt mill-Libja. Huwa qal ukoll li mal-Libja se nkunu qegħdin naħdmu anke biex insibu soluzzjoni għal problema tal-immigrazzjoni illegali wara li matul is-sena li għaddiet l-isforzi ta' Malta waslu għal riżultati pożittivi fuq livell Ewropew. Semma wkoll diversi inċentivi għall-ekonomija Maltija fosthom il-programm ta' investiment individwali. Il-Prim Ministru qal li filwaqt li kien sodisfatt li l-stakeholders taw semhom biex il-programm jinbidel għal ġid tal-pajjiż, kien iddiżappuntat meta l-Oppożizzjoni kienet medija tkasbar isem Malta barra minn xtutna. Mal-progress li diġà sar il-Prim Ministru Joseph Muscat semma l-pass il quddiem li saru biex il-Power Station tibda taħdem bil-gass u fakkar ukoll li minn Marzu li ġej li kontijiet ta' dawn l-ilma ser joħsu b'medja ta' 25% għal familji Maltin u Għawdxin. Fil-messaġġ tiegħu il-Prim Ministru faħħar lil poplu Malti u Għawdxi li wera maturità kbira fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet u li bagħat messaġġ ta' stabilità madwar id-dinja. Stabilità li fi kliem il-Prim Ministru tattira l-progress lejn pajjiżna. Il-Prim Ministru jsostni li mexxin fid-direzzjoni tajba, iżda jgħid ukoll li għadna ma wasalniex u li din is-sena se tkun waħda ferm impenjattiva għall-Gvern għaliex qatt hemm ħafna xogħol li jrid isir. Huwa jgħid ukoll li ċ-ċentru tal-ħidma tal-Gvern huwa il-poplu. Il-poplu għażel Gvern ġdid biex jtejjeb il-livell tal-għixien tiegħu u l-Prim Ministru jgħid li jħossu onorat li qed jerfa' responsabilità tant kbira u li huwa determinat li jkompli jmexxi l-pajjiżna il quddiem.